Od wakera għal-ħaddiema kolla tal-protezzjoni ċivili, e kif Joseph Zammit, pumpir ta' esperienza, telef ħajt wara kienet ikun battin nirrinġaw Pembroke. Fil-fatt, ftit wara li nirrinġaw ikkontrollati, Zammit żviluppaw problemi mediċi u ntilef minn sen sieħ. U għana tal-ewwel għajnuna minn sħabu stess u t-tieħed l-isptar Mater Dei fejn ftit tal-ħin wara ġie ċertifikat mejjet. Raġel ta' veru, ħabib sinċir u persuna li kien lest jagħmel kollox biex jagħti l-ewwel għajnuna. Dawn kienu ftit mix-ċita ta' kummenti li ħallew diversi persuni e kif tħabbret il-mew ta' Zammit li wkoll missier ta' żewġ tfal. Fost dawk li selmu l-memorja tal-pumpir kien hemm it-tabib tal-emerġenza Mike Spiteri li f'messaġġ fuq il-midi soċjali qal li kemm il darba ħadem ma' Zammit u f'mumenti diffiċli ħafna dan kellu l-ħila li taf it-tensjoni tal-mument b'xi ċajta żgħira. U tejn jgħid li diversi persuni ġew salvati u għadhom ħajjin grazzi għall-ħidma f'waqt ta' Zammit. L-2023 kienet 30 sena ta' Zammit bħala uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili. Fost l-oħnajn Zammit kien wieħed mid-diversi ħaddiema li flash ta' Novembru tal-2021 tellam il-baħar fajl ta' 14 sena li spiċċa f'difikultà f'baħari bla darf ta' sliema. Ftit wara dan l-episodju li seta' kellu reperkussjonijiet kbar, Joseph Zammit ġie intervistat fil-programm One Breakfast fejn anke ddeskriva l-ħidma delikata tiegħu u ta' sħabu fil-Protezzjoni Ċivili. Importanti li fejn ikun hemm istruzzjonijiet nobduhom għax meta jkun hemm istruzzjonijiet għax aħna nkunu nafu xi ħaġa. Ma tistax tara tal-ħiro, il-baħar, bħal ma jgħid il-Malti, żaqqu radba narasu iksa. U jkollna ħafna problemi fil-baħar. Forsi n-nies ma jkunx jafu ħafna, ma jkunu ħafna problemi fil-baħar. Dwar dan tkellimna ma' Johan Briffa li sa minn tfulitu kien ħabib ta' Zammit u li ftit kellu klim biex jesprimi din l-aħbar. Mal-mikrofonu ta' One News, Briffa qal li m'għandux eħli f'klim ta' foħrija għal Joseph fej anke semma li kien lesi s-sogra ħajtu biex jagħti l-għajnuna. Joseph kien wieħed milli mhux se joqgħod lura. Kien les li s-sogra ħajtu biex salvu l-ħadd ieħor. Dan rajnih ftit żminilu meta kien hemm inċident f'taslima fil-fatt qabeż ġo baħar jibla l-art. Ġifieri kulħadd jaf x'kien isarraf, kien eroj. Zammit kien ukoll involut fil-parroċċa ta' San Pietru fil-Ktajjen ta' Birżebbuġa fejn kellu wkoll passjoni għall-lob tan-nar. Johan Briffa qal li hu sejb qajos il-memorji sbieħ kollha li għandhom ma' Zammit għal ħajtu kollha. Memorji għandi ħafna, u ma tantx nista' nagħżel waħda għax kollha sbieħ. L-aħħar pereżempju ftit żmien ilu, fi żmien il-festa kien ilu ma jitla ħdejna fejn tan-nar u kelli bżonn daqsxejn l-għajnuna tiegħu f'tan-nar u għedlu ġewsu, għedlu titla naqmi, għedlu naħarqu l-mur tagħli ta' nofsinhar, għedlu x m'għandix ħafna għajnuna, qal li mela ma nitlax. Fatt ġie miegħi u qatt li għassa li ma jaqbad l-imkien u jekk qiegħed taqbad naqa xejn kien qed nitfu' fl-imkien f'żgħira ġifieri. Ikwa, parti minn hekk, riċentament ġiejni ħafna xa minn dabradella ġdida f'bidejni biex narmaħħa u nnatfu insomma u narmaw. Hemm ħafna memorji sbieħu, żgur li mhux se ninsihom, żgur mhux se ninsihom. Il-Prim Ministru Robert Abela sillem il-memorja ta' Zammit fejn post fuq Facebook qal li jinsab maħsub l-aħbar li ħaddiem mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili miet waqt il-qadi ta' dmirijietu. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri tal-kelma l-Direttur Ġenerali tal-Protezzjoni Ċivili li se jkun ta' spalla f'dak kollu li teħtieġ il-familja u l-kollegi tiegħu f'dan il-mument ieħor. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili iddiskriva lil Zammit bħala uffiċjal eżemplari li ta' servizz għal snin twal. F'dan il-mument diffiċli, id-Dipartiment qal ukoll li se jagħmel minn kollox biex ikun viċin il-familja tiegħu. One News huwa nfurmat li Zammit se jingħata tislima speċjali fil-funeral tiegħu li aktarx isir aktar tard din il-ġimgħa fejn intużaw anke vetturi tal-Protezzjoni Ċivili. Dan il-ġest b'rispett li l-karriera twila ta' Zammit mistenni jkun l-ewwel funeral ta' dan it-tip li qatt sar f'pajjiżna.